Tkeċċew ħafna iżda ddaħal ħuħ l-istorja ta' Beppe u Michael Fenekadami. Fi żmien meta l-Partit Nazzjonalista kien qiegħed jgħid lil dawk li jaħdmu mal-mezzi tax-xandir tiegħu li ma kellhomx aktar impjieg, feċċ Michael Fenekadami bħala impjegat tagħhom. Beppe Fenekadami jgħid li kellu bżonn kien hemm tnejn oħra bħal Michael Fenekadami. Qabel tlajna fuq rajna lil hu kemm isfel. Jaħdem hawnhekk ġewwa d-dar ċentrali, taħseb li hu sew illi tkeċċew ħafna nies minn ġoddan il-post, però mbagħad qabad huk. Dakka l-affarijiet amministrativi tal-partit mhux materja li għandna niddiskuti miegħek. Imma għalfejn m'għandekx tiddiskutihom, skużi ta'. Għax pereżempju hija għawet mill-iktar nies li jaħdem f'dan il-partit u kellu bżonn għandna tnejn oħra bħal. Allura li keċċejtu ma kinux jaħdmu? Iżjed. Beppe Fenekadami ma rridx jgħidilna x'salarju qed jieħu ħuħ. Kemm qiegħed jitħallas hu bħala l-aktar bniedem li jaħdem? Allura rġajna provajna. Tista' tgħidilna kemm qed jitħallas huk? Grazzi.